Xahar wara li nagħlaq iż-żmien li fih wieħed kellu jressaq il-proposti għal bidliet fil-liġi li tirregola l-IVF, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li l-Gvern għandu jikkonsulta. Ma skużi, għamilna qara ta' konsultazzjoni, ħalli lin-nies jitkellmu. Busuttil qal dan waqt intervista fuq ir-radju tal-Knisja li matula reġa' ma qalx il-ħsibijiet tiegħu dwar jekk jaħsibx li għandu jkun hemm bidliet fil-liġi u jekk iva x'inhuma. Dan minkejja li l-Gvern ilu ġimgħat li ħabbar li ħatar kumitat interministerjali biex janalizza kif tista' titjieb. Jirriżulta li l-Kumitat Interministerjali irċieva qatt ta' proposti, iżda l-Partit Nazzjonalista ma kienx fost dawk li għamel is-suġġerimenti. Fil-programm kienu diskussi l-permessi ta' residenza, l-għada tal-laqa tal-Kumitat tas-Sigurtà, Busuttil reġa' akkuża lill gvern b'nuqqasijiet anke jekk kienu aġenziji tiegħu li waslu biex il-każ spiċċa l-qorti. L-istess qorti li qudiema se jidher Francis Zammid-Dimek akkużat biqtil involontarju. Fil-waqt li akkuża lil pulizija li aġixxew b'mod li jeħilsu ħafif, Simon Busuttil qal li wieħed m'għandux jaġġel meta jiġi biex janalizza każ ta' persuna li tkun qed taffaċċja akkużi. Meta tara li dan ser jiġi akkużata, forsi l-ewwel ħsib tiegħek jiġik li dan għandu jitqaċċat mill-partit, imma jiena jidhirli li inti mhux tittamel l-affarijiet hekk ċumbum bla doġġ. L-affarijiet tistudjahom, tagħmilhom bil-galbu. Id-dikjarazzjoni ta' Busuttil li biex jiddefendi lil membri parlamentari tiegħu dejjem juża l-iskuża li mhumiex ministri juru kif ċirkustanza wara oħra jimxi ferm differenti milli jgħid meta vena ta' negattività ikun qed jattakka l-avversarji politiċi tiegħu.